Fl-ewwel ta' Mejju hemm bżonn li l-ħaddiem jiftakar fil-kisbiet li għamel kull meta kien solidali. Fil-waqt li selmet lil ħaddiema li weġġew jew tilfu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol, il-General Workers Union qalet li l-akbar sfida li għandu l-ħaddiem Malti llum hija li jżomm dak li kiseb tul is-snin. F'pajjiżna hemm min juri nuqqas ta' rispett lejn il-ħaddiema l-aktar il-vulnerabbli li qed jesperjenzaw ix-xogħol prekarju. Is-Segretarju Ġenerali Tony Żar fakkar kif il-ħaddiema ġew imwiegħda wedit firħa li qatt ma saru realtà. Lil ħaddiema li ġew ingannati, il-General Workers Union appellat-ilhom biex fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ma jerġgħux jafdaw lil min daħaq bihom. Tony Żar qal li f'pajjiżna qed ikompli jiżdied il-faqar u bekk tiddomina il-problema tal-użura u n-naqqas ta' ħarsien tat-tfal. Il-Forum Unions Maltin fakkar kif aktar minn 20% tal-popolazzjoni Maltija, jiġifieri 83,000 Malti, qiegħda f'riskju ta' faqar fil-waqt li d-differenza bejn is-sinjuri u l-fqar komplet tikber. Fl-ewwel ta' Mejju l-messaġġ tal-forum u wieħed ta' kuraġġ biex il-forzi kollha ta' Malta jieħdu bis-serjetà il-karba tal-ħaddiema. Fi kliem il-Forum Unions Maltin jeħtieġ li jinbidlu l-prijoritajiet dwar kif l-Istat jonfoq it-taxxi tal-poplu. Il-Union ħaddiema Maqudin fakret kif il-familji Maltin dan l-aħħar raw żieda fil-prezz tal-fuel u żieda ta' 33% fil-prezz tal-gass fl-aħħar sentejn u nofs. Żidiet li komplew inaqsu il-flus fil-bwiet. Il-President tal-UHM Jesmond Bonello qal li jeżistu ħafna ħaddiema li huma impjegati b'kundizzjonijiet mhux xierqa. Semma lil ħaddiema li għandhom futur inċert fosthom dawk li ngħataw kuntratti ta' xahar b'xahar u l-ħaddiema tal-Air Malta. Il-UHM esprimiet it-twemmin tagħha fid-dialogu soċjali kostruttiv li bħalissa f'pajjiżna qed jiriduċi ruħu biss fi frażi li l-Gvern juża b'mod konvenjenti.